Insellmilkom jien Patri Marcello Ghirlando nistedinkom tissieħbu miegħi għas-sitt riflessjoni fis-sensiela Kwarta mal-kelma. L-aħħar parti immeditajna fuq l-ewwel silta li fiha San Luqa jitkellem dwar ix-xandir tal-isbaħ ħbar tal-qawmien ta' Ġesu minn bejn l-imwiet lin-nisa li mbagħad sirna nafu li d-dixxipli m'emmnuhomx, ħasbuhom qed jgħodnu, illum nixtieq li nitfgħu ħarsitna fil-qosor fuq it-tieni silta sabiħa, pekuljari ta' San Luqa li titkellem il-manifestazzjoni ta' Ġesu li ż-żewġ dixxipli mexxin lura lejn Emmaus. U kif huma għarfuh mhux biss fil-qsim tal-ħobs, imma għarfuh għax kellhom qalbhom imħejjija mill-qsim tal-kelma, dik il-kelma li Ġesu spjegalhom fit-triq. Imma pas-soltu ma nibdewx jekk ngħidu ma ngħidux talba qasira. Missier għatini l-għarfien tal-Iskrittura mqassa, fehmni permezz tagħha il-ġmiel ta' mħabbtek li tmexxi mhux biss poplu wieħed, imma l-bnedmin kollha lejk u lejn Kristu ibnek. Għamel li bħal Marija u l-qaddisin l-ispirtu tiegħek ibiddel l-għarfien f'talba kontinwa. U nikbru fl-għarfien tal-kelma biex insiru tassew dixxipli tal-għerf qaddis tiegħek. Amen. Ma nafx jekk tiftakrux imma meta tkellimna fuq il-Vanġeli tal-qawmien f'San Mark, f'mument minnhom San Mark jgħid illi d-dixxipli kienu qegħdin mhux biss qalbhom maqsuma imma anki jibku. Kelma li dejjem impressjonatni għaliex tara l-irġiel jibku mhix ħaġa sabiħa, sinjali li kien hemm xi ħaġa li kienet ferijiet il-qalb tagħhom. Ekku, ejjew nimmaġinaw iż-żewġ dixxipli sejrin lura lejn ir-raħal tagħhom propju b'din il-qalb maqsuma. B'differenza mill-partijiet l-oħra llum, il-Vanġelu se naqrah biċċa biċċa u nirrifletti fuqu biċċa biċċa peress li naqra twil. Mela, l-ewwel parti ġibu quddiem għajnejkom il-qalb maqsuma taż-żewġ dixxipli. Wieħed jismu Kleofa, l-ieħor ma nafux x'kien jismu, hemm min jgħid li kien jismu Xmum. Jiena ngħid li San Luqa jħallih mingħajr isem il għaliex irid li kull nisrani jgħix din l-esperjenza fit-triq ta' Emmaus. U jissieħeb ma' Kleofa biex jesperjenza lil Ġesu ħaj imqajjem minn bejn l-imwiet fil-qsim tal-kelma u tal-ħobs. Ekku fil-fatt San Luqa hekk jibda l-Vanġelu tiegħu dakinhar stess qegħdin il-ħadd l-ewwel ħadd ilgħid ġara li tnejn minnhom kienu sejrin lejn raħal jismu Emmaus xi 60 stadju bogħod minn Ġerusalemm. Jitħattu bejniethom fuq kull ma kien ġara. U huma jitħattu bejniethom u jitkixfu bejniethom anzi jgħid San Luqa Ġesu nnifsu resaq lehom u baqa' miexi magħhom. Imma jnejhom kellhom xi jżommhom u ma setgħux jarfuh. Ekku, l-irxoxt jimxi magħhom dan il-barrani, dan il-pellegrin barrani li jissieħeb magħhom din il-mixja taqsim il-qalb. Kienu żewġ dixxipli li bħal oħrajn kienu ttamaw kif jgħid l-istess Vanġelu li Ġesu kellu jkunu il-Messija mwiegħed. Imma ġie mislub, imut, jindifen u bħal donna l-istorja tispiċċa għal kollox. Ekku, ipaxxu bejniethom, jgħidu fuq dak li kien ġara, tant illi in-naqra fidi li kellhom Ġesu tmut u tant tmut illi meta Ġesu jissieħeb magħhom fit-triq ma jarfuhx. Kienu jafu kollox fuqu barra l-isbaħ ħaġa li l-missier kien qajmu minn bejn l-imwiet.
Aħna nafu kif il-Vanġelu ta' San Luqa jippreżentana lil Ġesu illi biħlewa li ma bħala b'finezza tal-għaġeb jgħin lid-dixxipli mexjin lejn raħalhom Emmaus biex jiftħu qalbhom. X'intom tgħidu bejnietkom, intom u mixja, u huma waqfu bħarsa ta' niket fuq wiċċhom. Imbagħad wieħed minnhom jismu Kleofa wieġeb u qallu: Int waħdek il-barrani f'Ġerusalemm li ma tafx ġara hemmhekk f'dawk il-jiem. U biħlewa għal darb'oħra Ġesu li jagħmel ta' bir-ruħu li ma kien jaf xejn, bħalma ġieli nagħmlu aħna biex ma nitlux f'basar, jgħid x'ġara. U mbagħad splużjoni, il-ftuħ tal-qalb, id-dwejjaq kważi kważi joħorġu, però f'dan id-dwejjaq li joħroġ u jfur mill-qalb tagħhom nindunaw illi lil Ġesu kienu jafuh sew. Dak li ġara lil Ġesu ta' Nazaret, li kien profeta setan fl-emil u fil-kliem quddiem Alla u quddiem il-poplu kollu. Kif il-qassisin il-kbar u l-kapijiet tagħna tawh f'idejn il-gvernatur biex ikun ikkundannat għal-mewt u salbuh. Aħna konna nittamaw li hu kien dak li kellu jifdi lill-Iżrael, iżda issa fuq kollox ġaddew 3 ijiem minn dawn il-ġrajja. Kollox kienu jafu fuq Ġesu. Profeta setan fil-kliem u fil-għamil. Ma bħal donnu spiċċa kollox. Terġaw tgħid l-aħbar mimlija ferħ tan-nisa tal-qawmien ta' Ġesu mill-imwiet ħasbuh tewdin jgħid San Luqa, issa wkoll xi wħud min-nisa tagħna ħasduna għax marru kmien ħdejn il-qabar u l-katavru tiegħu ma sabuhx, ġew jgħidu wkoll li derulhom xi anġli dawk iż-żewġ irġiel libsin l-abjad li qalulhom li huwa ħaj. Imbagħad marru ħdejn il-qabar xi wħud minn tagħna fosthom Pietru u sabu kollox kif kienu qalu n-nisa, imma lilu ma rafx. Ekku nuqqas ta' fidi f'din il-ġrajja tal-ġen, din il-ġrajja straordinarja tal-qawmien ta' Ġesu bil-ġisem mill-imwiet. Min qatt kien kisser il-limitu tal-mewt. Imma Ġesu kien għamlu u kien qam tassew minn bejn imwiet. Araw kif Ġesu issa fi triq lejn Emmaus jagħmel riferiment, u din hija xi ħaġa pekuljari f'San Luqa għedna fl-aħħar parti, għal kelma li kien qal. Kemm intom bolħu tqal biex temnu kull ma qalu l-profeti. U ma kellux il-Messija jbagħti dan kollu biex hekk jidħol fil-glorja tiegħu. U beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuq. Araw xi ġmiel. Ġesu jippunta l-memorja tagħhom. Mhux biss għat-3 darbiet li kien ħabbar il-passjoni u l-mewt u l-qawmien tiegħu, imma wrihom illi dik it-tħabbira, dak il-misteru tal-imħabba Alla lihom fil-passjoni u l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu kien misteru kollu kemm hu mlaqqam fl-Iskritturi u beda jispjegalhom, u beda minn Mosè u l-profeti kollha ifissrilhom kull ma kien hemm fl-Iskrittura fuq. Dik l-Iskrittura li probabbilment kienu jafuha bl-amment, dik l-Iskrittura li mhux biss kienu jaqraw ma kienu jisimgħu b'mod solenni kull nhar ta' Sibt fis-sinagogi tagħhom. Ekku l-ispjegazzjoni ta' Ġesu kellha toħloq reazzjoni sabiħa f'dawn iż-żewġ dixxipli. Fl-aħħar xi jgħidu meta jarfuh fil-qsim tal-ħobs, ma kienitx imkebsa qalbna u jispjegalna l-Iskrittura fit-triq. Ekku, l-ewwel don tal-irxost huwa l-Ispiritu Santu. L-Ispiritu Santu li mhux biss jiftaħ il-moħħ taż-żewġ dixxipli ta' Emmaus permezz tal-ispjegazzjoni ta' Ġesu,
tal-Iskritturi mhu sew profeti imma dak l-Ispiritu Santu jħeġġeġ il-qalb tagħhom. Imma jonqos parti oħra bħalma nafu, hemm il-kelma imma manki l-qsim tal-ħobs. U meta huma jġeluh kemm sabiħa dik il-kelma, ibqa' magħna għax issa sar ħafna ħin u l-jum ġa wasal biex jintemm. Ifakkarni fil-kanċell tas-santwarju ta' Emmaus li fuq hemm miktub bil-Latin Mane nobiscum Domine. Ibqa' magħna mulej. U l-ospitalità tagħhom li twildet ukoll mhux biss b'mod spontanju, imma ospitalità li twildet minħabba dak it-tħeġġiġ tal-qalb, iġġiegħel lil Ġesu jidħol joqgħod bil-qiegħda magħhom waqt li kien fuq il-mejda magħhom, qabad il-ħobs jgħid San Luqa qal il-barka qasmu u tawulhom. Imbagħad infetħulhom għajnejhom u għarfuh iżda hu qab minn qudiemhom. Kienu għarfuh fil-kelma, kienu għarfuh dak il-ġest tal-qsim tal-ħobs, l-Ewkaristija, il-barka fuq il-ħobs. Kienu għarfuh, ma kienx hemm bżonn li Ġesu jibqa' jimmanifesta lilu nnifsu lilhom. Kellhom il-kelma, kellhom il-ħobs maqsum biex hemmhekk jarfu jiggustaw illi dak li qam verament minn bejn l-imwiet huwa tassew preżenti. U dawk iż-żewġ dixxipli li kienu telqu bil-biki b'nofs kedda kważi, biqtih il-qalb kbira lejn raħalhom issa daqs li kieku Formula 1, minkejja d-dlamijiet u triq wera iħossu l-bżonn li dak il-ferħ tal-esperjenza illi kienu għamlu tal-irxoxt, dak il-ġen ta' esperjenza, dak il-ġen ta' mħabba tal-irxoxt, jaqsmuh maħuthom li kienu ħallewhom ftit żmien qabel. Ma kienitx imkebsa qalbna fit-triq huwa jfissrilna l-Iskrittura dak il-ħin stess hawn xirrevjaw qamu u reġgħu lura lejn Ġerusalemm hemmu. U x-sharing ta' tħabbira tal-ferħ, il-qsim tal-aħbar it-tajba issir għajn ta' ferħ imma wkoll għajn ta' għaqda. Hemm sabu lil-11 u lil sħabhom miġbura flimkien u dawn qalulhom il-mulej qam tassew u der lil xmum. U huma wkoll tarfulhom x'kien ġralhom fit-triq kif kienu għarfuh fil-qsim tal-ħobs. Min jafx ferħ setgħu jaqsmu bejniethom. Qisu bħal donnu San Luqa qed jgħidilna x'ferħ u għaqda jinħolqu meta d-dixxipli ta' Ġesu mhux biss tal-bidu tal-Knisja imma aħna llum ninġabru flimkien biex niċċelebraw il-verità li Kristu żvivit, Kristu jgħix, Kristu għamqajjem minn bejn l-imwiet tant li nixxenqu li nisimgħu il-kelma tiegħu li jispjegalna dak kollu li nkiteb fuqu fil-kelma u jerġa' juri lilu nnifsu anzi jingħata għalina bħala l-ħobs ħaj li jinżel mis-sema fil-qsim tal-ħobs. Din hija l-Qudiesa. San Luqa verament pittur, fil-għerf u propju fil-għerf kbir tiegħu jagħtina din il-ġrajja kolorita u jfakkarna li kull nisrani f'kull Ewkaristija jista' jterraq lejn Emmaus biex il-qtih il-qalb, in-nuqqas ta' fidi, in-nuqqas ta' tama u n-nuqqas ta' mħabba jitkebsu mill-ġdid mill-Kristu li huwa l-għajn tal-ħajja. Lill-Kristu minn Kristu illi jinqasam fil-kelma u jingħata għalina fil-ħobs maqsum. Jien sejjer ma' Kleofa
biex ta' kuljum nesperjenzjah. Tiġi miegħi? Insemmilkom.